Id-dokument dwar it-twettiq tal-miżuri tal-Baġit ippubblikat mill-Gvern juri li twettqet ukoll wegħda importanti favur in-nies li jridu jtejjbu l-qagħda tagħhom. Fl-ewwel kwart ta' din is-sena persuni tal-fuq minn 23 sena dipendenti fuq l-għajnuna soċjali u li bdew jattendu kors fl-MKAS jew fl-università bdew jirċievu l-istipendju mingħajr ma dan inqata'lhom mill-għajnuna soċjali li kienu qed jingħataw. B'din il-miżura l-Gvern għen mhux ftit lil dawk li huma żvantaġġjati finanzjarjament sabiex ikomplu bl-istudji tagħhom jew tejbu l-ħiliet tagħhom. Miżura oħra li tolqot lejn u li twettqet sa issa flimkien ma' 3 kwarti tal-miżuri li tħabbru fil-Baġit tal din is-sena kienet dik tal-Bond 62+. Fil-fatt, 13,000 anzjan u anzjana applikaw għall-iskema tal-Gvern tal-Bond tal-persuni ta' aktar minn 62 sena. Mir-rendikont joħroġ ukoll li fl-applikazzjonijiet li ntlaqgħu f'Marzu li għadda dawn kienu numerużi tant li l-Gvern żied l-ammont disponibbli sa 100 miljun euro. Dan sabiex jagħmel tajjeb għad-domanda dawn il-bonds. L-iskema li din is-sena daħlet fit-tielet sena tagħha rat li l-anzjani jisilfu bejn 500 euro u 10,000 euro lill-Gvern b'rata ta' 3% li l-ogħla u l-iżjed attrajenti minn dik li joffri s-suq. Din il-miżura saret biex tgħin l-anzjani jkollhom sors ieħor ta' dħul dan minn barra żieda fil-pensjoni li ġiet ingħatat din is-sena. Tul din is-sena wkoll il-Gvern uffiċjalment talaqolhom it-triq biex jitranġaw it-toroq kollha ta' Malta fuq perjodu ta' 7 snin b'investiment ta' 700 miljun euro. Minn barra l-proġetti infrastrutturali kbar bħal junction tal-Ħarsa, triq tal-Baral f'San Ġwan, triq Buqana fil-limiti tar-Rabat u oħrajn, fl-ewwel 9 xhur tas-sena tlestew ix-xogħlijiet fuq il-fuq minn 73 triq residenzjali u 69 triq rurali. Dan fil-waqt li fl-aħħar 3 xhur tas-sena se jitlestew ix-xogħlijiet fuq 142 triq residenzjali oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.